Waqt attività politika f'Misraħ il-Kebbis f'Santa Venera bit-tema is-saħħa lil Maltin, il-Prim Ministru Roberta Bela qal illum pajjiżna tilef persuna integra u li dejjem kienet hemm mal-poplu. Dr. Bela qal b'dan referenza għar-riżenja tad-Deputat Prim Ministru Chris Fern mill-kariga bħala Deputat Prim Ministru u Ministru filwaqt li talab ukoll biex il-Gvern ma jkomplix bin-nomina tiegħu bħala Kummissarju Ewropew. U llum ngħid illi jekk tilef xi ħadd u tilef xi ħadd illum kien il-pajjiż. Il-pajjiż illi tilef persuna integra, li tilef persuna illi dejjem kienet hemmhekk għall-poplu tagħna u ngħid ukoll għaliex il-pajjiż tilef waħda mill-aktar persuni li f'dan l-aħħar snin taw valur lill-pajjiż. Sfortunatament, kif semma Wayne qabli, titlaq dak kollu minn inkjesta maġisterjali illi suppost ingħalqet f'60 ġurnata, bdiet 5 snin ilu, ġiet fidejn min iddeċidija fl-aħħar 4 snin u nofs ilu maqbużin, u mhux talli qabżet is-60 ġurnata, imma baqgħet għaddej 4 snin u nofs. U l-ġurnata li għażlet biex tagħlaq l-inkjesta kienet il-ftuħ tal-kandidatura l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Il-Prim Ministru qal li l-poplu jrid ukoll jagħmel ir-riflessjonijiet tiegħu nhar it-8 ta' Ġunju jekk hux se jħalli l-establishment jikkastiga lil min dejjem kien lejali mal-poplu. U allura mbagħad illi l-poplu wkoll irid jagħmel ir-riflessjonijiet tiegħu dwar jekk fit-8 ta' Ġunju huwiex lest illi jħalli lill-establishment jikkastiga lil min kien lil min ta' u lil min baqa' jagħti sal-aħħar mument servizz mill-aktar lejali lill-poplu. Jekk hux lest li jħalli lill-establishment jikkastiga u jsawwat lil min forsi l-establishment iħoss li naqsu għax ċaħdu mid-dritt divin illi jemmen li għandu li jmexxi lil dan il-pajjiż. Dr. Bela temm jgħid kif l-integrità u l-kapaċitajiet ta' Fern huma indiskussi filwaqt li esprima fiduċja fih u l-ħidma b'lealtà li wettaq lejn pajjiżna. L-integrità ta' Chris indiskussa, l-kapaċitajiet tiegħu wkoll. Il-fiduċja li għandna nesprimu l-kol fih tibqa' waħda b'saħħitha. Jien ma' kull min kien lejali fil-ħidma tiegħu lejn dan il-pajjiż se nibqa' warajh u se nibqa' niddefendih u se nibqa' nappoġġjah bis-saħħa u bis-saħħa kollha.